Insellmilkom. Illum it-tlieta 27 ta' April u nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju immexxija minn Dun Robin Camilleri li ġie ordnat saċerdot 9 snin ilu. Mulej, inti tkellimna lejl u nar u kontinwament turi l-imħabba tiegħek lejna. Ejna nitalmu nisimgħuk. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti Eżis jew ninġabru madwar il-kelma tal-Alla biex ikun nistgħu niċċelebraw l-Ewkaristija mqazza, dik l-Ewkaristija li taqadna flimkien bħala komunità. Int li kollok tiba il-qajt il-foqra u l-mitinbin mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li sejjaħt madwarek l-bnedmin batuti u mwarba minn kulħadd, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li wett il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen fi mħabbtek u jwieġeb għaliha, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-dubitna u jwassanna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-oli ta' smawiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema. Alla missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruftalla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-oli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, aħna qegħdin nagħtu qima l-misteru tal-qawmin tal-mulej għall-ħajja. Għamel li jkun jistħoqilna nġarbu l-ferħ tal-fidwa tagħna bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla l dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, dawk li kienu xterdu minħabba l-persekuzzjoni li kienet qamet minħabba Stifnu waslu sa l-Feniċja, sa Ċipru u sa Antjokja. U ma kienu jixandru l-kelma lil ħadd, ħlief lil-Lud biss. Imma xi wħud minnhom kienu minn Ċipru u minn Ċireni u dawn meta ġew Antjokja bdew ikellmu wkoll il-Griegi u jxandrulhom l-Evanġelu tal-mulej Ġesu. U wit il-mulej kienet magħhom, u kbir kien lat ta' dawk li jemmnu u daru lejn il-mulej. L-aħbar ta' dan waslet f'udnejn il-Knisja ta' Ġerusalemm, u għalhekk bagħtu lil Barnaba sa Antjokja. Meta dan wasal u ra l-grazzja ta' Alla, feraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu brieda sħiħa maqudin fil-mulej. Għax hu kien raġel tajjeb, mimli bl-Ispiritu Santu u bil-fidi, u ġemma kbira ta' nies ingħaqdet mal-mulej. Imbagħad Barnaba telaq lejn Tarsu ifittex lil Sawl, u meta sabu ħadu Antjokja.
Għaddew sena sħiħa flimkien fil-Knisja u għalmu kotra kbira ta' nies. Kien f'Antjokja li d-dixxipli għall-ewwel darba sejħulhom Kristjani. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajla. Faħru l-mulej intom ġinus kollha. Faħru l-mulej intom ġinus kollha. Il-mulej bena Sion fuq l-oljiet imqazza u jħobb il-bibien tagħha aktar mill-lamajjar kollha ta' Ġakob. Qobel ta' Alla, ħwejjeġ sbieħ u jgħid fuqek. Faħru l-mulej intom ġinus kollha. Not l-Rab u l-Babilonja ma' dawk li jarfuni. Araw, in-nies tal-Filistija, Tir u l-Etjopja, dawn twildu hemm u għal Sion jingħad. Il-koll, il-wieħed u l-ieħor twildu fiha u Alla l-għol innifsu jwettaqa f'posta. Faħru l-mulej intom ġinus kollha. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli, dan twilet hemm, u jannu huma u jisnu dawk kollha li jagħmru fik. Faħru l-mulej intom ġinus kollha. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja Lilek, mulej. F'Ġerusalem ħabtet il-festa tal-konsagrazzjoni tat-Tempju. Kienet ix-xitwa u Ġesu kien miexi min-naħa għall-oħra tat-Tempju fil-loġġa ta' Salamun. Il-lud daru miegħu qalulu: kemm seldum taqlaqna ruħna? Jekk inti l-Messija, ejdilna ċaru tont. Weġibhom Ġesu: għedtilkom u intom ma temnux. L-emejja li nagħmel jien f'isem missieri jixdu għalija. Iżda intom ma temnux għax m'intomx min-naċ tiegħi. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom u huma jimxu warajja. U jien nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u huma ma jintilfu qatt. U minn idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missieri ta'hom li u akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom min id il-missier. Jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bitna. Ħuti bħalissa bħala Knisja qegħdin nagħmlu din l-esperjenza tal-kelma tal-Alla, l-esperjenza li qed immissu ma' ktieb ferm importanti l-Atti tal-Apostli, li huwa xhieda ħajja tal-ewwel Knisja. L-ewwel Knisja li ġarbet il-ferħ tal-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. U dan il-ferħ għadda lilna permezz ta' din ix-xhieda ħajja, xhieda profonda li għaddewna l-Apostli. U allura aħna li taslinna din il-kelma sabiħa, aħna imsejħin biex nikkontemplawha, imsejħin biex ngħixuha. U naraw f'dan il-ktieb tal-Atti tal-Apostli, naraw l-importanza li kellhom l-insara li kienu mmexxija mill-Ispirtu is-Santu, li qiegħed hemm għadu magħna llum u li qiegħed imexxi l-Knisja wkoll illum. Kemm għandna bżonn ħuti nagħtuh widen. Din il-Knisja li ġarbet il-ferħ
ukoll f'din il-Knisja llum fil-preżent aħna mistednin inġarbu il-ferħ li jġib miegħu Kristu l-xoxt. U ma nibżawx fuq il-kelma ta' Ġesu, ma nibżawx inxandru u nipproklamaw lil Kristu is-Salvatur tagħna, ma nibżawx nagħtu xhieda bil-ħajja tagħna kif kienet il-Knisja f'Antiokkja. U allura aħna waqt li inġarbu dan il-ferħ fil-qalb tagħna Kristu l-xoxt, ejjew aħna wkoll fuq l-eżempju ta' din il-Knisja f'Antiokkja, ejjew nagħtu xhieda bil-ħajja tagħna. Ejjew nieħdu din l-esperjenza li ħallit il-frott. Dak iż-żmien kif qalilna tajjeb l-awtur tal-Atti tal-Apostli San Luqa jgħidilna li kienet Knisja ħajja u l-Knisja kienet qed iġġarrab ħafna konverżjonijiet. U allura aħna wkoll f'dan il-mument li ninsabu bħalissa fih, aħna msejħin li nagħtu xhieda tal-ħajja tagħna, li nagħtu xhieda ta' dan Ġesu. L-ewwel darba jgħidilna San Luqa li l-insara bdew jissejħu Kristjani. Kristjani tfisser segwaċi ta' Kristu. Aħna segwaċi ta' Kristu li hu l-verità, li hu l-ħajja. Dan aħna qegħdin nagħtu xhieda tiegħu. Ejjew inkomplu nġarbu fil-familji tagħna, fuq il-postijiet tax-xogħol tagħna u kull fejn insabu dan il-ferħ li jġib miegħu il-qawmien tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Nitolbu lill-missierna tas-sema biex aħna nilqgħu bil-fidi il-kelma ta' Ġesu Kristu ibnu u nagħtu xhieda tal-qawmien tiegħu billi nimxu warah, ir-raj tajjeb tagħna fil-waqt li ntennu missierna isma' t-talb ta' wliedek. Missierna isma' t-talb ta' wliedek. Missier nitolbuk għall-missjonarji tagħna biex jaħdmu bl-istess ħeġġa tal-Apostli fix-xandir tal-Evanġelju lill-ġnus kollha. Nitolbu. Missierna isma' t-talb ta' wliedek. Għal pajjiżi fejn hemm firda u gwerer bejn ir-razzet biex blajnuna tal-komunità internazzjonali isibu triq tal-għaqda u l-paċi bejn l-aħwa. Nitolbu. Missierna isma' t-talb ta' wliedek. Nitolbuk Missier Qaddis għal koppji żgħażagħ u għal dawk li sabu ruhom quddiem ir-responsabbiltà li jsiru ġenituri qabel iż-żwieġ. Nitolbu. Missierna isma' t-talb ta' wliedek. Nitolbuk għalina il-komunità li temmen fil-qawmien ta' Kristu biex niftakru li l-isem tagħna ta' nsara ifisser li nkunu xhieda ħajja tal-Mulej Ġesu fil-qagħdi ta' ħutna. Nitolbu. Missierna isma' t-talb ta' wliedek. Mulej Alla tagħna, għatina li nagħtu widen għall kliem ta' ibnek Ġesu. Ir-raj tajjeb u nimxu warah b'qalb ferħana u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen.
itolbu ħuti sabiex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej minn idejk il-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li dawn il-misteru tal-lejt, jaqanqluna dejjem ħalli nroddu lek ħajr, biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ kbir inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Wara s-sagrifiċċju l-mewt tiegħu u qam biex ma jmutx aktar, issa bħala vittma dejjem ħajja, bla qiegħda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jiqafx jidħol għalina quddiemek għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u mal-qawwiet tas-sema u mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħa l-ħobs, radd il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem muqaddas ta' Ġesu. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. U Alla tiegħi, demm imqaddes ta' Ġesu li xerret fuq is-salib. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Dan huwa il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawm minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax inti jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna li tolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li ħanieħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-isfijiet, mas-saċerdoti u djakni kollha. Ftakar ukoll mulej f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza, l-Om ta' Alla Marija Santissima, ma' San Giuseppe mal-Apostli, ma' San George Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru kun sebħuk Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missilli tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejja uħut l-eżis niġbru t-talb kollu tagħna fit-talba li għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-nuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebor tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-sartna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn t-tubiet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejja u nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa il-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi id-dnub tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Sem ta' Kristu. Amen. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bih ċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għall-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlesejna u qaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna dnubitna, eħrisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-dem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Amen. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-dubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ribalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna li kisma talb tagħna,
Ġesu li twilet għalina rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħrisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-arwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw fit-tieni misterju ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Amen. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-menu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u li inti jomna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħrisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-arwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw fit-tielet misterju ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-menu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna ħrisna minn nar tal-infern, u l-ġenna rebwih kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw fir-raba misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna rebwih kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri l-inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubitna, eħrisna minn nar tal-infern u l-ġenera wieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slima lik li lek ngħidu għaliex aħna turufnati u li tefa, li lek nitniedu, aħna li nikbu nolfqu tagħna l-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġi Marija. Jitolbu għall-intenzjoni tal-Papa u tal-isħfijiet tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Alla. Itlob għalina. Mqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' mill-ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok tnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina.
Faraċ tal-immigranti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, hen għalina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej, li nitolbu ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu, San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Rażnu Alla nitolbok bil-ħerqa, inti l-aqwa fuq il-tarja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti sina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għallanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, Santu Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publium, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna, itolbu għalina. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk, li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima,
Imbirka l-imqazza immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom. Imbirek San Giuseppe Arus Kassissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Ir-Rożarju u l-Barka Sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum immexxija minn Dun Robin Camilleri. Infakkarkom li min jixtieq jordna minn qabel il-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Il-ktieb jintbagħtilkom direttament id-dar matul ix-xahar ta' Mejju. Insellmilkom.